Walk the Pink Road Together mixja organizzata mill-organizzazzjoni volontarja li taħdem man-nisa li bħalissa dejjem mit-trattament tal-kanċer tas-sider Ewropa Donna. Kien għall-ħabta tad-9:09 ta' filgħodu meta mijiet ta' nisa Maltin u Għawċin inġabru quddiem il-Monument tal-Indipendenza fil-Florjana sabiex flimkien juru solidarjetà ma' nisa oħra bħalhom li bħalissa jiġġieldu kontra l-marda tal-kanċer. Nisa li flimkien mal-irġiel tagħhom u oħrajn anke mal-klieb imxew jitfit sabiex flimkien iwasslu messaġġ lin-nisa oħra sabiex jagħmlu kuraġġ waqt li qed jaffrontaw din il-marda li tant beżza nies. Tkellimna ma' Carmen Ħasenjem, mara li b'kuraġġ u determinazzjoni iġġieldet kontra l-marda tal-kanċer tas-sider u rebħitha. Mara li flimkien ma' diversi nisa oħra li għaddew minn din il-marda niżlu fit-toroq sabiex jagħmlu kuraġġ lin-nisa li għaddejjin minn żmien diffiċli. Għall-ewwel tkun xokk mhux ma tkunx. Tikbi vera, però ma tix you don't have to let yourself down. Titqum minn hemm, tiffajtja u tajt jiena ħanerbaħ, mhux il-kanser ħajerbaħli. Jiena kienet dik il-motto tiegħi. Issa furdirija mid 6 months l bdejt il-kimo hekk. Kienet daqsxejn triq twila, imma thanks God għaddit ukoll, kollox jgħaddi. Il-moħħ kollox. L-NGO Ewropa Donna twaqfet fl-1989 sabiex toffri sapport lin-nisa li għaddejjin mill-marda tal-kanċer tas-sider u kif ukoll il-familji tagħhom. Din l-għaqda tqajjem ukoll kuxjenza dwar il-prevenzjoni u l-importanza li taqbad il-kanċer fl-ewwel stadji tiegħu hekk kif dan jista' jsalva ħafna ħajjiet. Għal din il-mixja ta' solidarjetà bħal kull sena attendit ukoll mart il-Prim Ministru Michel Muscat.